imbierka l-passjoni l-mewt ta' Siedna Ġesu. L-14 stazzjon, Ġesu mitfun f'qabar ġdid. Naduraw ko Ġesu imberkuk. Mill-Vanġelu skont San Ġwan, fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu. Nitolbu. Mulej Ġesu, jaffaxxinana iskiet li jkun hemm qabel xi ġrajja importanti u l-istennija tagħha timliena b'tama ħienja. Għamil li meta npoġġu ħajjitna jew ħajjet ħadd ieħor f'qabar ma nissiġillawiex bil-ġebla tad-disperazzjoni. Imma iftħilna qalbna għat-tama għaliex il-qawmin tiegħek eret il-qawwa u l-qilla tal-mewt. Missierna li jint fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Imbierka l-passjoni l-mewt ta' Siedna Ġesu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jint fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Niftakru fil-mejtin tagħna, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistruħu fi sliem. Sliema lik Sultana, tal-ħnina. Ejjew naduraw lil Ġesu Ewkaristija li għandna qudiemna ħaj u nitolbuh jagħtina l-barka tiegħu fuq il-mixja ta' dawn l-40 ġurnata sabiex nitwaħdu ħaġa waħda miegħu. Kull mument ta' ħajjitna nimħuh fih u kull mument ta' nuqqas tagħna isejb il-milja tiegħu fih. Għal-benefattura ħajjinu mejtin ta' dan il-katedral. Missierna li jint fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijek, imbierka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistruħu fi sliem, flimkien inkantaw.
يوم لا تراها وقديم الريتي جودا سوري تودما يسبيتشا بيتومي جو قلبنا نوسو داك لسن سيله يارا قلبنا كل تفهير ليوم ما تبارك قلبنا يمحبتنا الفوق التهير للي سبيرتو اللي جاي منه خير كل شيء نهن أصغبير nitolbu u Alla li f'dar is-sagrament tal-ħaġa bħallejt il-najt tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisew id-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla eda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbierhom Alla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Parus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Tom ġnus kollha, sebħuħu popliħi kollha, għax kbira jitjubi
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej: Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfiq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom. U erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tjieba u jisob bih għal ħażen. Min jaf jerġa' xibdielu u jisob bih u jħalli barka u rajħ, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom? Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqa imqazza, iġbru il-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ, iġbru it-tfal u t-trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-altar ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu: ħenna l-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' għaż-żebblieħ u jiġi fil-sien il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom. U l-mulej ġietu għejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Fil-kobar tal-ħnina tiegħek ħassarħtieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien? Ħenna lina mulej, għaliex tnibna. Għax jien narafhom ħtieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien? Ħenna lina mulej, għaliex tnibna. Oħloq fija qalb safja Alla u spirtu qawwi ġeddet ġo fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien?
salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xoftija sidi u fommi xandaritti fħir tiegħek. Flimkien. Henna lina mulej, għalix nibna. Henna lina mulej, għalix nibna. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu d-dnub għalina, sabli aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċivux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni entek. Araw, issa u żmien tajjeb. Araw, issa u jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li huwa fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqqi trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġb ieħor fis-sinagogi u fit-treqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġb ieħor għax dawk jħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Għalaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li huwa fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu.
Meta jissumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda beda tkun sajjem idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li huwa fil-moħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Kemm ħaġa sabiħa li aħna miġburin familji bit-tfal, nies adulti u nies anzjani, il-komunità nisranija kollha flimkien. U ser nagħmlu daqsxejn ta' ġest minn hawn ftit ieħor. Se jiġu s-saċerdoti u se jpoġġulna fuq rasna l-irmiet. Tafu x'inhu l-irmiet? Hawn xi ħadd mit-tfal jaf x'inhu l-irmiet? X'inhu rmiet? Għaw xaħat mit-tfal jaf xinu irmiet, ma tantx li sejdi inti sabiħa. Xinu irmiet? Ashes. Tafu xinu ma l-ashes? Meta taħraq xi ħaġa, dak li jibqa' ngħidulu irmiet, ikun qisu trap, irqiq, grejs u iswed. Mhux hekk jiġri tippruvawx taħarqu xi ħaġa d-dar ta' biex tippruvaw xinu l-irmiet għax mhux sewwa. Mhux hekk? Se jiġu s-saċerdoti jpoġġulna l-irmiet fuq rasna. Tafu għalfejn? Għaw xi ħadd jaf għalfejn se npoġġu l-irmiet fuq l-irjows illum? Għalfejn se npoġġu l-irmiet fuq l-irjows? Għax se nibdew mixja flimkien li ngħidula il-mixja tar-Randan imqaddes. Din il-mixja ddum 40 ġurnata. 40 ġurnata sakemm niċċelebraw flimkien il-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu. Festa kbira, festa li ma ssir l-ebda festa oħra bħala, ma niċċelebraw il-qawmien ta' ħadd mill-imwiet kif niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu. U dan l-irmiet għalfejn impoġġuh fil-bidu ta' din il-mixja. Għax l-irmiet ifakkarna illi aħna għalkemm bnedmin, għalkemm nies tad-demm u l-laħam, għalkemm kbar għax għandna l-intelliġenza, għalkemm importanti għax inħossu u nħobbu lill-oħrajn, però nibqgħu trapp, nibqgħu xejn. Il-ktieb tal-Ġenesi jirrakkonta kif Alla ħalaq il-bniedem mit-trapp, mill-irmiet, mill-rieq tiegħu u in-nifs tiegħu jonfoħ Alla fuq dan it-trapp jagħtih in-nifs l-ispirtu tiegħu u hekk isir il-bniedem, hekk isir Adam. Il-kelma Adam hekk tfisser trapp, tfisser art, tfisser irmiet. Interessanti għaliex? Għaliex aħna nagħmlu l-irmiet mhux biss biex niftakru illi aħna qed insiru trapp, u aħna trapp għalkemm nies importanti u kbar, imma wkoll nagħmlu l-irmiet għax l-irmiet ifakkarna fil-purifikazzjoni. X'jiġifieri purifikazzjoni? Irridu kull ma jmur nitnattfu. Irridu kull ma jmur insiru aħjar. Tgħidu li l-irmiet kif fakkarna fil-purifikazzjoni? L-antiki tagħna l-irmiet kienu jalluh fl-ilma. Jalluh isaħnuh sewwa fl-ilma. Imbagħad bih kienu jaħslu l-ħwejjeġ. U hekk il-ħwejjeġ billi ma kellhom sapun kienu jsiru iktar bojod, kienu jsiru iktar indaf, propju bl-irmiet.
U allura meta npoġġu l-irmiet fuq rasna, aħna nkunu qegħdin niftakru fil-ħtieġa li niġu imnatfa, il-ħtieġa li niġu iktar ippurifikati. Imma mhux biss dan l-irmiet missirijietna u l-antiki kienu jużawh ukoll bħala fertilizzant. X'jiġifieri fertilizzant? Fertilizzant ifisser dak il-minerali li titfaħħhom fil-ħamrija biex tgħin lill-pjanta tikber u tikber iktar f'saħħitha. U allura kien jintuża l-irmiet propju biex jgħin lill-pjanta tieħu iktar is-saħħa tagħha, tikber iktar. Issa x'inhi din il-pjanta li trid tikber fina matul iż-żmien tar-Randan? Il-pjanta li trid tikber fina hija il-kelma tal-Alla li nisimgħu. Aħna nisimgħu il-kelma tal-Alla u blajnuna tar-rieda tagħna imsaħħa bis-sakrifiċċji li nagħmlu, il-kelma tal-Alla issir ħajja fina. Ġesu jsemmi 3 eżempji fil-Vanġelu ta' kif aħna nistgħu ngħixu r-Randan imqaddes. Isemmi il-karità meta nagħtu xi ħaġa lill-oħrajn biex ngħinuhom, isemmi it-talb meta aħna nmorru quddiem il-mulej u nitolbuh, ngħidulu t-talb tagħna, u jsemmi wkoll is-sawm. Is-sawm meta aħna nagħmlu sakrifiċċji, meta aħna nagħmlu xi ftit tal-penitenza, meta niċċaħtu minn xi ħaġa. U Ġesu jaħodha kontra il-Fariżej u kontra n-nies ta' żmienu. Għaliex? Għax dawn it-3 azzjonijiet, il-karità, it-talb u s-sawm, kienu jagħmluhom għal wiċċ in-nies. Bħalma forsi qiegħed nagħmel jien il-lejla, jew forsi qegħdin nagħmlu aħna l-lejla għal wiċċ in-nies, forsi qegħdin hawn għal wiċċ l-Arċipriet, jew forsi qegħdin hawn hekk għax is-soltu fir-Randan immorru l-Knisja biex nisemgħu l-Quddiesa, jew qegħdin hawn forsi min jaf għaliex. Ġesu jsejħilhom lill-Fariżej u lil dawn in-nies nies ta' wiċċ ieħor. X'jiġifieri nies ta' wiċċ ieħor? X'jiġifieri nies ta' wiċċ ieħor? X'aħat minnkom jaf jgħidli? X'jiġifieri tkun ta' wiċċ ieħor? Żgur li tafu ta' isa min se jgħidli wiċċ ieħor xi tfisser. Meta inti tkun ħaġa u turi oħra, bħalma pereżempju x'hekk is-soltu konna nagħmlu fil-karnival. Mhux hekk, inti tifel jew tifla, żagħżugħ jew żagħżugħa u tilbes ta' xi ħaġa oħra, wiċċ ieħor. Issa dan jista' jiġri anke kemm fir-relazzjoni tagħna ma' xulxejn, kif ukoll fir-relazzjoni tagħna ma' Alla li jkollna wiċċ ieħor. Nuru ħaġa li fil-fatt ma tkunx. Il-kelma li juża Ġesu, il-kelma Griega, hija ipokrites, ipokriti. Jew kelma oħra flok li ngħidu atturi, attur. Attur u x'hekk jilgħab parti illi mhix tiegħu ma jkunx hu mhux il-persuna tiegħu, jilgħab parti ta' xi ħadd ieħor. Jekk jien nilgħab il-parti tal-President ta' Malta, jien m'iniex jien qiegħed nilgħab il-parti li mhix tiegħi. Dak kif isser wiċċ ieħor tippretendi li tidher minn barra differenti milli fil-fatt tkun. U din tista' tiġrilna lilna l-insara fil-ħajja tagħna tafux. Tista' tiġrilna. Imma jien nixtieq nagħmel mistoqsija oħra u nispiċċa bija. Il-Lowt kienu jħossu l-bżonn li jagħmlu karità, kienu jħossu l-bżonn li jitolbu, kienu jħossu l-bżonn li jsumu. Ħalli kienu jagħmluhom b'wiċċ ieħor għal raġuni oħra, ħalli kienu jagħmluhom biex in-nies ifaħruhom hekk jgħid Ġesu. Imma jien nistaqsi, jien saċerdot, int nisrani, aħna l-insara, inħossu l-bżonn li nagħmlu karità, inħossu l-bżonn li nitolbu, inħossu l-bżonn illi nsumu. Jien naħseb din mistoqsija rridu nagħmluha inkella nkunu ipokrites, nkunu atturi. Nkunu qegħdin hawn propju bħal dawk l-atturi fuq il-palk li jilagħbu parti li mhijiex huma. Mhux jien. Mhux jien. Aħna ngħixu 3 illużjonijiet kbar, 3 ħolmiet kbar, kull bniedem jgħix 3 ħolmiet kbar f'ħajtu. L-ewwel ħolma li iktar ma jkollu iktar ikun kuntent. Dik hija l-ewwel ħolma, l-ewwel illużjoni. It-tieni illużjoni
illi waħdek tkampa, li waħdi nkampa, m'għandi bżonn ta' ħadd. Waħdi nkampa. Anzi, l-ħajja l-mitni li jekk ma nistinkax jien, jekk ma npoġġix rasi fuq onqijien, ħadd mu se jgħinni. Waħdi nkampa, m'għandi bżonn ta' ħadd. U t-tielet illużjoni illi jekk nagħmel dak li nixtieq f'ħajti inkun l-aqwa u l-aħjar. F'ħajtek dejjem għamel kif tgħidlek qalbek, dak li tixtieq, kif jgħidlek moħħok. Dawn huma 3 ħolmiet, 3 illużjonijiet kbar. U l-esperjenza tallimna. L-esperjenza tallimna illi iktar ma jkolli, mhux iktar inkun kuntent, imma iktar inżid fl-inkwiet. Hekk jew le. U nidħol f'ċirku vizzjuż li iktar ma jkolli iktar irid ikolli. U dan imur kontra dak li jitlobna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Jien infittex li jkolli u Ġesu jitlobni nagħmel karità. Araw kemm għadna l-bogħod aħna, kemm iridu niġġieldu x'mixja rridu nagħmlu, kemm għandna bżonnu r-randan, kemm għandna bżonnu l-irmiet. Jien magħmul u xek bħala persuna li infittex li jkolli li nakkwista u Ġesu jitlobni biex inkun ġeneruż. Għaliex? Għax Ġesu jemmen u dinja l-verità li l-kuntentizza tagħna tinstab mhux f'kemm nirċievu imma f'kemm nagħtu. Il-bniedem kuntent huwa dak li jaqsam dak li għandu mal-oħrajn. U għalhekk Ġesu jitlobna bħalma jitlob lill-Fariżej fil-Vanġelu tal-lum biex nagħmlu karità, biex li tal-leminija tagħna ma tkunx taf x'inhi tagħmel ix-xellugija, nagħmlu l-karità minn qalbna. Nagħmlu l-karità biex ngħinu tassew lil persuni li huma fil-bżonn. It-tieni illużjoni, it-tieni ħolma li waħdek tkampa, li waħdi m'għandi bżonn ta' ħadd. Intom tafu illi 8-9 anzjani għandhom bżonn almenu ta' 12-14 irroħ biex iżommuhom fil-ħajja, biex jgħinuhom jgħixu. Ġewwa dar tal-anzjan. Tafu għadin? Xi illużjoni jew li f'ċertu punt ta' ħajjitna ngħidu jien kapaċi ngħix waħdi. Jien m'għandi bżonn ta' ħadd. Kultant ngħidu aħna ma nkunux f'sensina, jien m'għandi bżonn ta' ħadd, mhux veru m'għandek bżonn ta' ħadd. Aħna għandna bżonn il-ħin kollu ta' xulxejn. Il-ħin kollu għandna bżonn ta' xulxejn. U minn hawn tidħol il-ħdiċa tat-talb. Tat-talb. Mhux biss it-talb lil ħija jew lill-oħti biex jenuni, biex jidħlu għalija fil-bżonn, biex jaqsmu miegħi u jien naqsam magħhom, ngħin lilhom huma jgħinu lili, imma t-talb ukoll lill-Alla. It-talb hija illużjoni li aħna kapaċi ngħixu weħidna. U l-bżonn tat-talb ma nħossuhx għax din l-illużjoni tant radikata fil-qalb tagħna. Għax aħna kważi konvinti li u jew bil-mhux għal xejn titlob, le mhux veru għal xejn titlob. U jew mhux intri tkun, le mhux veru intri tkun. Mhux waħdek ma tagħmel xejn. Hemm bżonn li nitalmu bl-umiltà kollha nindunaw bil-limiti tagħna u nitolbu. It-tielet illużjoni. Ġesu fil-Vanġelu qalilna isma' issumu. Iż-żmien tar-randan fil-mixja li rridu nagħmlu penitenza, rridu nagħmlu sakrifiċċju. Għaliex? Hemm bżonn tagħmel sakrifiċċju, minn aħna mażokisti, minn aħna rridu nġibu d-batija fuqna nfusna. X'jiġifieri tagħmel sakrifiċċju tagħmel penitenza? Ifisser li tagħmel limitu għax-xewqat tiegħek. Ipprova imxi skont ma tgħidlek qalbek u wara fejn tasal. Ara fejn tasal, kieku l-ewwel ħaġa li tagħmel filgħodu ma tqomx u ma tmurx għax-xogħol, l-ewwel ħaġa li tagħmel. U ma tmurx illum għax-xogħol, ma tmurx għada x-xogħol, ma tmurx intom it-tfal ma nafx jekk intom bħalma kont jien, l-ewwel ħaġa li tagħmel ma tmorrux skola. Ma tmurx skola llum, ma tmurx skola għada, ma tmurx skola pitada, x'se jiġri? X'jiġifieri s-sowm tagħmel penitenza? Taraf li jekk timxi dejjem u biss fuq ix-xewqa tiegħek se tispiċċa ġuħajt. Se tispiċċa f'tanil u ma toħroġ minnu, se tarra ħajtek. Allura hemm bżonn li npoġġu limiti għax-xewqat tagħna. Hemm bżonn li npoġġu limiti għall-egoiżmi tagħna jew le. Allura ejjew nitolbu lil Mulej biex matul din il-mixja tar-randan
jgħinna nimbidlu u nimxu mill-egoizmu għal-karità, mis-sens ta' autosuffiċjenza kapaċi nagħmel kollox waħdi għat-talb u minn nagħmel kull ma tgħidli qalbi għas-sens ta' sakrifiċċju, għas-sens ta' penitenza. Hekk nixtieq nawguralkom ilkoll kemm intom mixja sabiħa wara Ġesu sakemm niċċelebraw miegħu l-irxoxt. Ħuti eżjes bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xhieda tandiema. U Alla, inti tħenna għalina meta numiljaw ruħna quddiemek u bitpattija li nagħmlulek ittaffi l-korla tiegħek għalina. Fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna, kun twajjeb magħna mulej u sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet fil-bidu ta' dan ir-randan li sejrin inqedu fuq rasna biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa inkunu ħejjejna ruħna u saffejna mid-dnub jistħoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-għid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Intmu u emnu fil-bxara tajba.
Ħuti eżies Alla ma jrejx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. B'qalbna niedma nresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-poplu Nisrani jgħix l-impenn tar-Randan billi jagħti widen bil-fidi għall-kelma tiegħek. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-bnedmin kollha jilqgħu l-istedina ħajamlu ħbieb miegħek u bejniethom. Għax issa hu ż-żmien tas-salvazzjoni. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex dawk li birdu fil-fidi u jgħixu l-impenn Nisrani b'mod superfiċjali jerġgħu lura lejk b'qalb ġdida. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex fil-waqt li nsumu u nagħmlu għemejjel ta' penitenza, aħna nagħtu xhieda vera ta' fraternità mal-membri foqra tal-komunità Nisranija tagħna. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ma dawn it-talbiet inħadnu fit-talb tagħna lil daw kollha li huma maqudin magħna minn ġewwa djarhom permezz ta' din it-trasmissjoni diretta, permezz tal-mezzi soċjali. Iftakru fil-morda dawk li għaddejjin momenti diffiċli u partikolarment fl-erwieħ li għalihom din nofru din l-Ewkaristija. L-erwieħ tal-familja Bonnici u Marija Teresa u Carmelo Bolġ. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. U Alla missierna, int għani fil-ħniena, ilqat talbit tagħna u liedek, u għatina qalb niedma biex fil-waqt li niċħedu kull egoizmu ngħixu fi spirtu ta' rikonċiljazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan nitolbuk li b'emil tandiema u imħabba inrażnu fina l-ġibdiet ħżiena
u nitnatfu minn dnubitna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Niżuħar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkejs ta' ġisimna, intrażżan fina drawwit ħeżina, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwit tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana int o Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli, mal-Isqof Charles, l-Isqof Joe u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
kemm qawwija l-istedina ta' San Pawli llum meta jgħidilna ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Ejju nħalluh lil Alla jħabbibna miegħu. Kull wieħed u kull waħda minna bil-mod tiegħu. San Pawli jgħidilna wkoll issa hu żmien it-tajjeb, issa hu l-jum tas-salvazzjoni. Ejju ma nħallux għal għada. Nilqgħu id-don tar-randan, nitolbu l-missier jgħinna bit-talba li ħallilna ħuna Ġesu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna minn eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
sakemm qiegħda ssejr il sejrin naħdmu biex nimlewh b'karità mad-dar tal-Providenza, din id-dar ġewwa Malta fejn hemm ħafna tfal u anke kbar illi għandhom tant bżonnijiet. Aħna sejrin nagħmlu dawn iċ-ċaħdiet, dawn is-sagrifiċċji żgħar u b'dak illi aħna nġemmu ngħinu lil din id-dar ġewwa Malta. U allura wara l-kant tal-aħħar mingħajr ma niffullaw nieħdu dan il-karus flimkien mal-programm tar-Randan, ħalli intom flimkien mal-parents fid-dar tgħixu dan iż-żmien kif smajna l-isqof jgħidilna ta' karità, ta' talb u ta' sawm, ta' ċaħdiet. Nfakkar illi għada fis-7 ta' filgħaxija jkollna l-Lexio Divina bitħejjija għall-ewwel ħadd tar-Randan li niċċelebraw il-ħadd li ġej. L-eżerċizzi tar-Randan sejrin isiru matul il-ġimgħa mit-2 8 ta' Marzu sal-ġimgħa 12 ta' Marzu. Nħeġġeġ lill-komunità kollha biex issewm dawk il-ġranet ħielsa minn kull impenn ieħor sabiex ninġabru kollna kemm aħna mit-tfal sal-kbar għas-smieħ tal-kelma t'Alla. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament li rċevejna jkun ta' għajnuna lina biex is-sawm tagħna jkun jogħġbok u jiswilna l-fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Ħen mulej għal poplu tiegħek biex minn jum għal ieħor ibiet minnu dak kollu li ma joġobx lilek u jsib l-għaxqa kollha tiegħu fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek bi Kristu Sidna. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. It-tfal li fadal jiġu għan fuq ħajjiġbru il-karus fil-programm. It-tfal tal-Year 1 u tal-Year 2 nitlobhom jidħlu fis-Sankristija fejn hemm il-pakkett tal-lezzjonijiet lesti preparati għalihom, jidħlu fejn Father Daniel. It-tfal tal-Year 1 u tal-Year 2 tal-Katekizmu. Bravi tassew it-tfal u l-ġenituri li ġejtu, ilbsu sewwa issa ħallej toħorġu mill-Knisja din kebba sewwa. It-tfal tal-Year 1 u tal-Year 2 jidħlu ġewwa għal lezzjonijiet li qasmilhom Father Daniel.